qalbna mimlija bil-ferħ għaliex f'dawn il-ġranet il-mulej tagħna raj ġdid fil-persuna tal-Papa Ljun 14. Il-fedeltà ta' Alla mal-Knisja tiegħu hija dejjema u ta' dan verament inroddulu ħajr. U fid-dawl tal-Vanġelu li sejrin nisimgħu f'dan ir-raba' ħadd tal-Għid, il-Vanġelu tar-Raj it-Tajjeb, nitolbu l-mulej illi Papa Ljun ikun xbija ta' Kristu ir-Raj it-Tajjeb li jagħti ħajtu fl-imħabba għan-naċ tiegħu. Insellmilkom u nistedinkom għal 233 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Intom tafu li fir-raba' ħadd tal-Għid kull sena il-Knisja tagħtina silta mill-Vanġelu skont San Ġwan fejn Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala r-Raj it-Tajjeb. Ir-Raj is-sabiħ, sabiħ fis-sens illi f'kollox iwettaq ir-rieda t'Alla u fatt ta' mħabba tal-għaġeb tremenda jingħata għalina sa fuq is-salib imqaddes biex jifdina mid-dnub, mix-xitan u mill-mewt. Fis-silta ta' din is-sena Ġesu jistedinna illi nidħlu f'rabta intima miegħu. Fil-fatt sejrin nisimgħu il-kelma ta' Ġesu meta jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu lehni u jiena narafhom u huma jimxu warajja u jżid Ġesu u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd u minn idejja araw xi ġmiel ma jaħtafhom li ħadd. Nistgħu nidħlu f'relazzjoni ta' mħabba ma' Kristu il-xoxt ir-Raj it-Tajjeb li wedna il-preżenza tiegħu magħna mal-Knisja mal-bnedmin sal-aħħar ta' żmien. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. X'jista' qatt allura jifridna mill-imħabba ta' Ġesu meta dan iwedna illi jagħtina il-ħajja issa, il-ħajja ta' dejjem, iwedna li ma nintilfu qatt u li min idejh ma jaħtafna ħadd. Araw x'tama għandna, tama msejsa fl-imħabba ta' Ġesu li jingħata għalina u li jidħol f'rabta ta' mħabba magħna. Ta' dan inroddu ħajl lill-Alla, ejjew nisimgħu leħnu, ejjew nimxu warajh minn qalbna u nitolbu li Papa Ljun 14 ikun xbiħa sabiħa ta' dan Ġesu ir-Raj it-Tajjeb. Ikun raj illi f'isem Ġesu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu imexxina, jindukrana, isaħħaħna fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba u jmexxina lejn il-merat tal-ħajja ta' dejjem. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.